fl-istess ġurnata l-Europa kienet tfakkar is-27 sena mill-waqgħa tal-ħajt ta' Berlin fil-Ġermanja li kien imbena biex iwaqqaf l-immigrazzjoni mill-Ġermanja tal-Vant għall-Punent u simbolu qawwi tal-gwerra birda bejn il-Vant u l-Punent fl-Istati Uniti ġielet President li tul il-kampanja elettorali fost l-oħrajn wieħed li jibni ħaj ġdid tul il-frontiera mal-Messiku. Decision Desk has called Pennsylvania for Donald Trump. This means that Donald Trump will be the 45th president of the United States. Rebħa ta' Donald Trump kienet sorpriża kbira għal ħafna u ħafna nies, speċjalment il-medja li donna aktar attetħin tikkommenta fuq xagħru u l-mara tiegħu Melania milli tisma' u tifhem ir-rabja tal-elettorat Amerikan li ma tax kas il-kummenti mill-aktar kontroversjali ta' Trump fuq in-nisa u l-Musulmani fost l-oħrajn. Dak li rajt fil-kampanja elettorali ta' Trump u li irnexxielu jolqot il-frustrazzjoni tan-nies, din il-frustrazzjoni tmur lil-in mill-Amerika. Dak li ġara fl-aħħar elezzjoni fl-Amerika u fil-referendum fir-Renew Unit għandu jġanna naħsbu u nifukaw aktar fuq x'għandhom ikunu l-eruq veri tal-politika, jekk il-politiċi u x'qed jagħtu direzzjoni u x'tip ta' direzzjoni għandhom jagħtu. Ta' ma kienx l-ewwel riżultat ta' dan it-tip, ma ninsewx pereżempju fir-referendum ta' Brexit. Konna diġà rajna l-element qawwi ta' protest vote kontra l-establishment u iva dan irrepeta ruħu f'din l-elezzjoni wkoll. Huwa evidenti li bejn Clinton u Trump l-elettorat Amerikan ivvota għall-bidla. Clinton kienet iktar kwalifikata u kellha snin twal ta' esperjenza, ma fajnejn l-elettorat naħseb li dan fisser ukoll li ma kienx se ġġib il-bidla fil-politika Amerikana li ħafna nies xtaqu jaraw. Trump kien vak fuq ħafna suġġetti li huma ta' interess għall-Ewropej, u allura rridu jiskopru mill-ġdid eżattament se jkun qed jagħmel f'setturi kbar. Tkellem b'mod pjuttost dirett fuq issues illi l-Ewropej seħosom skomdi ħafna bil-direzzjoni li qed jieħu. Tul il-kampanja elettorali, Trump rari tkellem fuq il-politika barranija u aktar minn hekk x'tip ta' relazzjoni qed jara li jiżviluppa mal-Unjoni Ewropea, speċjalment fuq kwistjonijiet bħar Russja, is-Sirja, in-NATO, il-ftehim ta' kummerċ ħieles, id-difiża u s-sigurtà. Okkażjoni rari li matula r-refera l-Unjoni Ewropea kien f'Ġunju li għadda, meta ferraħ lil Nigel Farage u t-tim tiegħu għall-kampanja li għamlu biex ir-Renew Unit jivvota għall-ħruġ mill-Unjoni Ewropea, kif fakkar David McAllister li huwa l-kap tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew mal-Istati Uniti. We all in the European Union remembered that Mr. Trump was one of the few international politicians who welcomed the outcome of the British referendum on the 23rd of June. I do hope that the new president knows how important the European Union is, and I do hope that he will be interested in continuing a cooperation. Ħafna europarlamentari u analisti politiċi qed jittamaw li Donald Trump iwarrab ħafna mill-wegħdi li jagħmel waqt il-kampanja u jiggverna bl-istess stil tradizzjonali bħall-eks presidenti Repubblikani Richard Nixon u Ronald Reagan. Naħseb dak ix-xokk li konna qegħdin nistennew illi se jkollna eżatt wara illi jekk jinħatar Donald Trump jista' jkun hemm, naħseb illi dan fil-verità ma tantx se jkun xokk kbir u nittama għall-inqas li ma jkunx xokk kbir mhux biss għall-Amerika imma wkoll għad-dinja li aħna ngħixu fiha. Għalkemm għadu kmieni wis u Donald Trump jibda jservi bħala President tal-Istati Uniti mill-20 ta' Jannar li ġej, rridu nistennu naraw jekk Trump hux se jevita l-konflitti u l-konfrontazzjoni u minn flok jiffoka biex isedda l-paċi b'kooperazzjoni mill-qrib mal-Istati Uniti li storikament għandha rabtiet mill-qrib ħafna mal-aktar pajjiż influwenti fid-dinja. Il-gwerra ċivili fis-Sirja ilha d-dejja sa mill-15 ta' Marzu 2011. Skont il-mibgħut tan-Nazzjonijiet Magħquda fis-Sirja, u stmat li sa issa nqatlu mal-400,000 persuna, kważi daqs il-popolazzjoni kollha ta' Malta. Fost il-vitmi għal ftit ma kienx se jkun hemm Ali Ferzat, ikkunsidrat l-aktar satiriku politiku u karikaturista magħruf fis-Sirja u possibilment fil-pajjiżi Arab.
One of the country's best-known political cartoonists has been beaten up by security forces. Ali Farzat was attacked by masked gunmen in Damascus on Thursday. Xaktarx minħabba din il-karikatura tal-President Sirjan Bashar al-Assad qed jipprova jitlob lil Muammar Gaddafi biex jirkab miegħu fil-karozza li f'Awwissu tal-2011 persuni mhux magħrufa daru għalih f'Damasku ħarġu bil-forza mill-karozza, attakkawh brutalment għal madwar 45 minuta u ħallew ħalmejjed fl-art mimlidmija. Ali Farzat beża li qatt ma kien se jerġa' jkollu kontroll assolut tal-movimenti kollha fidu. L-aggressuri tiegħu kienu qalulu li x-xebba kienet biss twissija biex ma jeqpax jisfida l-superjuri tiegħu u li jekk kien se jeqpa' jpinġi kienu se jlibsulu ż-żarbuna tal-President Sirjan f'rasu. Farzat ittieħed l-isptar minn persuni li nsertaw fi triq ibati minn ksur f'diversi partijiet ta' ġismu l-aktar fidu. Wara snin juża l-karikatura biex jikkritika t-tmexxija ta' bosta pajjiżi Arab, Farzat kienet jibża li ma kienx se jerġa' jpinġi aktar. Iżda blajnuna ta' bosta operazzjonijiet inexxielu jikseb lura kważi 90% tal-movimenti fidu u rritorna għall-arti li tant iħobb passjoni ferm akbar minn qatt qabel. Mhux hekk biss iżda jnexxielu jegħleb il-biża u bl-arti tiegħu sar wieħed mill-aktar kritiċi influenti tar-reġim ta' Assad. Fl-2011 kien fost il-ħames rebbieħa li jagħżel il-Parlament Ewropew għall-Premju Sakharov għall-Libertà tal-Ħsieb. Madankollu għaċ-ċerimonja tal-premjazzjoni fi Strasburgu ma setax ikun preżenti għax kien għall-kura il-Kuwait. Through his creativity and courage, his cartoons have pushed the boundaries of freedom of expression in Syria and the entire Arab world. وأيضا متألم لما يحصل في سوريا. في كل ساعة، في كل دقيقة، في كل ثانية يسقط شهيد. سنة ورا علي فرزات ارتشيفا البريميو بيرسونالمنت. في الاستاس سنة كان في الليستة تالأكتر 100 بيرسونا انفلوينتي في الدنيا سكونت تايم ماجازين. Fi 18 ta' Novembru li ġej fuq stedina tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Ali Farzat se jagħti taħdida fil-Common Room tal-Università ta' Malta bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar. Jekk interessat fl-istorja tiegħu, ikkuntattja lill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta.